it-tlieta tal-ewwel ġimgħa tal-Avvent. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 10, versi minn 21 sa 24. F'dak l-istess ħin Ġesu tqanqal bil-ferħ mill-Ispirtu Santu u qal: Infaħrek missier, sit is-sema u l-art, għax int dawn il-ħwejjeġ ħbejthom lil min għandu l-erf u d-den u rejthom l-ċkejknin. Iva, missier, għax lilek hekk għoġbok. Kollox kien mogħti lili minn missieri u ħadd ma jaraf minhu liben ħlief il-missier, anqas minhu l-missier ħlief liben, u dak li lilu liben irid jarrafulu. Imbagħad dar lejn id-dixxipli u qal lilhom weħedhom: ħenjin l-għajnejn li jaraw dak li qegħdin taraw intom, għax kif ngħidilkom jien, ħafna profeti u slaten ridu jaraw dak li qegħdin taraw intom u ma rawx, u jisimgħu dak li qegħdin tisimgħu intom u ma semgħux. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Tixtieq tkun taf il-ħsibijiet ta' Alla? Ġesu jirringrazzja lill-Missier tas-sema talli wera lid-dixxipli l-erf u l-għarfien tiegħu. Xi tgħidilna t-talba li talab Ġesu dwar Alla u dwarna nfusna? L-ewwel nett tgħidilna li Alla hu kemm il-Missier kif ukoll il-mulej tas-sema u l-art. Imma fl-istess waqt hu wkoll mimli tiba, imħabba u jagħti każ tal-ħtiġijiet tagħna wliedu. It-talba ta' Ġesu tinkludi wkoll twissija li s-supervja tista' żommna il-bogħod mill-imħabba u l-għarfien ta' Alla. X'jagħmilna b'nuqqas ta' għarfien u għomja għal ħwejjeġ ta' Alla? Ċertament, is-supervja ta' meta naħsbu li nafu ħafna, l-indifferenza u l-bruda f'qalbna, u r-ras ibsa tagħna li jħallu l-Alla u l-salbna tiegħu il-barra minn ħajjitna. Is-supervja hija l-erq ta' kull vizzju u l-akbar influwenza tagħna li twassalna biex nidimbu. I l-ewwel taħkem il-qalb tagħna, tagħmilha kiesħa u indifferenti lejn Alla. I wkoll talqilna moħħna għall verità ta' Alla f'ħajjitna. X'inhi s-supervja? Hija l-imħabba żbaljata tagħna nfusna għad-dannu tal-oħrajn u ammirazzjoni esaġerata tat-tagħlim li wieħed għandu u tal-importanza tiegħu innifsu. Inti jum li biżżejjed li tara fix-xejn tiegħek quddiem Alla u kemm hu jista' jimlik bil-erf tiegħu u jgħinek tikber fl-umiltà li jixtieq minnek u li toġbu. Mulej, għatini l-umiltà u s-sempliċità bħal ta' tfal. Għatini wkoll is-safa tal-fidi biex inkun nista' inżomm ħarsti fuqek, mimlija bil-ferħ u l-konfidenza lejn l-imħabba kollha ħnina tiegħek. Neħili kull dubju, biża' u attitudni superva li jistgħu jfixkluni milli nirċievi l-kelma tiegħek b'fiduċja u b'sottomissjoni umli lejk. Amen.